Mara ta' 35 sena il-aħħar vittma tal-Covid f'pajjiżna hekk kif il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar l-459 vittma tal-pandemija f'Malta. Il-mara hi fost l-iżgħar vittmi li kellna f'pajjiżna. Bejn il-ġimgħa u s-sibt kienu konfermati 24 każ ġdid ta' coronavirus fil-waqt li fl-istess żmien 21 persuna kienu meqjusa li fiequ. Għaldaqstant il-każi attivi żdiedu marġinalment għal 313. Il-numru ta' pazjenti rikoverati fl-isptar żdied bi ftit hekk kif issa huma 6 l-persuni li qed jinżammu fl-isptar Mater Dei wara li ħarġu pożittivi għal dan il-virus. Ħadd minn dawn is-6 pazjenti ma jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva. Sa nhar il-ġimgħa ingħataw 13,720 booster dose tal-vaċċin. Għalissa dan il-booster qed jingħata lill-anzjani residenti fid-djar tal-anzjani lil dawk il-persuni li għandhom il-fuq minn 70 sena kif ukoll il-persuni li għandhom sistema immunitarja baxxa meqjusa bħala immunosuppressed.